L-imsiba soċjali laqgħu ftehim kollettiv il-ġdid tal-ħaddiema tas-servizz pubbliku li ġie ffirmat il-ġimgħa filgħodu. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja qal kif dan il-ftehim se jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiema. Biddilna ħafna affarijiet li ħajkunu ta' benefiċċju għal mod kif jaħdem iċ-ċivil u għal kwalità tal-ħajja tal-ħaddiema kollha tas-servizz pubbliku u da jorbot ukoll mad-diversi ftehim settorjali li ġew iffirmati madul dawn is-snin. Il-kap eżekuttiv tal-Unjon ħaddiema Maqudin Joseph Vella kellem dwar kif dan il-ftehim se jagħti titjib saħħtu fil-pagi għal dawk il-ħaddiema fl-iskali l-aktar baxxi. Iktar ħaġa li ħadd naħseb kienet li nagħmlu restoration fejn tidħol ir-relattività bejn l-iskali. Naħseb kienet bżonn juża kien wasal iż-żmien tagħha u rajna li dan sar u li sar l-2030 l-erġgħu naraw restoration perfetta bejn il-ħaddiema kollha. Il-President tal-Unjon tal-Periti u l-Inġinieri tas-Settur Pubbliku Konrad Qasa wkoll semma kemm dan il-ftehim wieħed b'saħħtu. Naħseb kien agreement tajjeb ħafna, anki barra l-aspett finanzjarju jindirizza numru ta' affarijiet li jiżviluppaw minn żmien għal żmien u jistgħu biex ngħidlek ikunu qishom anomaliji.